Waqt li ħasem fid-dibattitu mtella mill-Kamra l-Kummerċ mal-kap tal-Oppożizzjoni Alex Burch, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ta' garanzija lil manifest elettorali Int Malta mhux se jżid l-ebda taxxa. Anzi qal kif l-istrateġija se tkun li l-pis tat-taxxi ikompli jitnaqqas. Namela ċara maħniex se nżidu ebda taxxi, anzi l-istrateġija se tkun illi nibqgħu fit-trajettorja illi l-pis tat-taxxi inkomplu innaqsuh. Dak is-6.3 biljun euro li huwa l-costing tal-manifest fl-assjem tiegħu fuq medda ta' 5 snin ifisser illi qegħdin nitkellmu fuq il-medda tal-5 snin madwar 4% tal-prodott domestiku gross. Imma fl-aħħar mill-aħħar ir-risposta dwar is-sostenibilità tal-manifest Int Malta hija il-kompetenza u l-kredibilità. Dr. Abela ta' wkoll serħan il-moħbra b'ta' ma' negozjati essenzjali għal pajjiżna għal kif l-esperjenza tiegħu vantaġġ e kif mhux se jċedi pulsir jew jagħmel kompromessi mal-poplu Malti Wawċi inkella mal-komunità kummerċjali. Issa nagħtikom is-serħan il-moħħ illum huwa li nnegozjajt l-ewwel MFF u ġibt id-doppju tal ġabu amministrazzjoni preċedenti. Issa f'Ġunju jekk taf dawni immuru ninnegozja budget li huwa iktar diffiċli sforzi s-suċċess tagħna imma li għandi l-vantaġġ tal-esperjenza ta' kif innegozjajnieh ukoll u meta nnegozjajna l-RRP ukoll nista' nagħtikom b'mod ċar dak li huma kompetenzi esklusivi f'dak li skont it-trattat mhux se nċedi pull sieru mhux se nagħmel kompromessi kontra il-poplu Malti Wawċi war kompromessi kontra il-komunità kummerċjali. Brabta ma' settur tal-enerġija l-Prim Ministru appella lil Partit Nazzjonalista biex jieqaf jagħmel l-ħsara. Ġifieri vera aħna kontrarjament għal dak li tgħid l-Oppożizzjoni per capita l-inqas li nħammġu u l-inqas li għandna potenzjal fejn inkomplu naqsu. Mela allura jien ma mmurx l-enċedi l-gwerra fuq livell Ewropew u gwerra nuża l-kelma jew battalja li il-hydrogen ready gas pipeline jien ngħid inkun l-uniku stat membru li m'għandix. U ngħid ħan nissostitwih pompa tal-petrol f'nofs il-baħar, iqfu għamlu l-ħsara ġie dikjarat bħala IPCEI dak il-proġett, il-Kamra tal-Kummerċ meta xhur ilu bdejtu trewħu fil-kuriduri Ewropej li mhux proprjetà Interconnect Malta dal-pipeline imma ta' terz, għaltilkom iqfu għamlu l-ħsara. Kruċjali li jkollna dik l-interkonnessjoni. Sa dan it-tant il-Prim Ministru għalaq l-interventi tiegħu b'referenza għal żewġ investimenti dak fis-settur tal-manifattura taċ-ċipep minn ST Microelectronics u fis-settur tal-medtech minn Ventif u qal li dawn iż-żewġ oqsma jridu jkomplu jixprunaw l-ekonomija tagħna il qudiem. Dawk huma setturi ta' kwalità li rridu nieħdu l-ekonomija tagħna lejhom li joħolqu impjiegi ta' kwalità l-istudenti tagħna l-inġiniera għal professjonisti, għal xjentisti, għal dak li jinvestu jistudjaw fis-suġġetti STEM fuq kollox garanzija waħda nagħtukom il-kredibilità u l-kompetenza. U l-għażla tagħkom fuq hemm tiddur, fuq min għandu l-kredibilità u l-kompetenza bbażat ukoll fuq it-track record ta' dal-aħħar snin illi jieħu l-ekonomija tagħna għal livell li jmiss, li jieħu lil dan il-pajjiż għal livell li jmiss, li jieħu lin-negozji tagħkom għal livell li jmiss fit-triq tal-prosperità. Grazzi.